fejn naħdmu ngħixu ġat waħda tinkiteb li gerxet il-kollha sa anke lill-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-ried sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu rata mqaret. Kont qed ngħidilkom għax din koka qasmet li qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fejn maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadieqa. Insomma, tkunu raw, għaddu, miftuħ dejjem il-bib, kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Min ġi? Kull filgħodu jien nittawwal minn ġottieqa mal-mama għax il-ħin ikun ġasarli biex inxejjer lill-papa. Nieħu gost nibqem nittawwal nara min ikun għaddej, bekk inpoġġi fuq is-siġġu ħalli żgur ma nitlef xejn. Mal-mama nilgħab il-logħba li nagħmluha ta' kuljum. Għal xi sitta dlonk nittawlu, naqtaw minn ser jgħaddi llum. Pif, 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 min ġi? Min ġi? Min ġi? Ġanni tal-iskart issa ġi. Illum jum il-borża s-sewda. Inkun ċert li noħroġ din, iżda wkoll inżomm ġo moħħi li ż-żibel noħroġ fil-ħin. Trin, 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 min ġi? Min ġi? Min ġi? Tina l-pustiera issa ġiet, tina brota tiġi tqassam, itri kbar kif ukoll żgħar. Imma llum ma jmissniex waħda, iżda jmissu waħda l-ġar. Pi, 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 min ġi? Min ġi? Min ġi? Matti tal-gas issa ġi. Il-gas barra trid toħroġlu għax inkella jibqa' dej. Il-ħorn tiegħu huwa qawwi tant li jweġġa' il-widnejn. Ħajjin, ħajjin, ħajjin. Min ġi? Min ġi? Min ġi? Dora tal-ħut issa ġiet. Dora f'ġemp marret tipparkja. Ħut friska għandna, għajtet bħanġra. Awrat, vopi u lampuki, ejja ixtru għax ġala 10. Vrum, vrum, vrum. Min ġi? Min ġi? Min ġi? Vittor tal-ħaxix issa ġi. Ħaxix frisk bnin għall-minestra. Frott mill-isbaħ ta' kull forma. Toħroġ tixtri Katarina, mand Vittor dritt għal ġol Borma. Pa, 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 min ġi? Min ġi? Min ġi? Mari tal-ħobs issa ġiet. Kemm ifuħ il-ħobs tal-Malti. Jinżel għasel bit-ton taż-żejt. Inħobb niklu s-sibt filgħodu meta nitla' fuq il-bejt. Bum, bum, bum. Min ġi? Min ġi? Min ġi? Nanna Rosi issa ġiet. Jien ġejt nara għandek bżonni, qalet l-ommi bi kliem ċar. Naqdik qadja jew nixtrilek, jew ngħinek fix-xogħol tad-dar. Ċlik, ċlik, ċlik. Min ġi? Min ġi? Min ġi? Issa żgur il-papa ġi. Nasa żgħira jinsenieħu, tiġi ħdejja l-mama. Stejjer sbieħ tibda taqra, hekk kif jasal il-papa. Ma tokki ta' nofs il-lejl, fil-palazz fejn naħdmu ngħixu, ġrat li waħda tinkiteb li gerfxet lili, lilhom u anke l-pejxu. Kont qed neqret, kont qed insabbat, ma flaħtniex iżjed nistim iskartizza. Ħlift li naqta' qalbi, naqta' qisi u madwari nibni fortizza. Għax klim iktar jiena meċċ u l-mamul kien sar u sema' qisi. Għax weħilt, waqaft u jisu jien qatt ma għext. Immissa nafx ġara, il-mamul ma kienx qart talima. Dak li hemm mistur ġol qalb esprimi dejjem, bil-qari, bil-kitba u anke bir-rima. Tfal, il-kelma nħobbok ejduha dejjem. Saħħa.